Il-ballu tal-qamar ta' Wissu għal din is-sena se jerġa' jsir fil-Palazz Verdala fl-ewwel ta' Wissu. L-avveniment li hu parti mill-kalendarju annwali jittella taħt il-patroċinju tal-President Miriam Spiteri de Bono fejn tistiedel lill-pubbliku in ġenerali għal okkażjoni speċjali waqt li jgħin lil min jinsab f'sitwazzjoni vulnerabbli permezz tal-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz Sant'Anton, il-President spjegat li l-edizzjoni ta' din is-sena se tinkludi kunċetti ġodda, divertiment varjat u sorpriżi. Il-programm se jerġa' jinkludi wkoll wirjiet mill-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta. L-eċċellenza tagħha ħeġġet lil pubbliku jattendi mhux biss f'opportunità ta' soċjalizzazzjoni f'ambjent prestiġjuż, iżda wkoll jgħin biex jinġabru fondi għal anijiet filantropiċi. Nagħmlu ħilitna biex niġbru fondi minn din l-attività. U napprezzaw kull għajnuna li dejjem sibna minnant il-medja u nirringrazzjahom buċċi minn quddiem, imma l-ikbar għajnuna issa min iċempel u jibbukja post jew aħjar jibbukja mejda. Iċ-chairperson tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu spjega x'jagħmel dan l-avveniment iżjed speċjali. Hemmhekk propju hemm il-post fejn wieħed jista' jgawdi dan is-sbuħija tal-Palazz tal-Verdala, dan is-sbuħija tal-Buskett waqt ċena, waqt ballu għal Malta Community Chest Fund, the Ball of the August Moon, fejn wieħed ikun qiegħed igawdi l-ewwel nett il-post, it-tieni nett l-istorja tal-palazz. It-tielet nett il-fatt li aħna se nservu imbejjed u ikel tal-ifjen kwalità. Jiena żgur illi l-Maltin u l-Awċin u anke dawk illi jiġu minn barra se jkollhom serata mill-isbaħ għal Malta Community Chest Fund Foundation. Min jixtieq jibbukja jista' jagħmel hekk fuq www.augustmoonball.com.